Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Għal sen oħra l-Aġenzija setqa fiħdan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS qed tmexxi mijiet ta' sessjonijiet ta' prevenzjoni fl-iskejl tal-Istat tal-Knisja u Indipendenti bħala parti mill-programm Teen Outside the Box. Dan il-programm isir ma' studenti tal-Form 2 li jkollhom madwar 11 jew 12 sena b'kollaborazzjoni mal-Anti-Substance Abuse Team fiħdan il-Ministeru għall-Edukazzjoni. Waqt waħda mis-sessjonijiet fil-kulleġġ San Inazio fl-Iskola Medja f'Talħanda, Mirjana Ferrito, Prevention Professional ta' setqa, spjegat li Teen Outside the Box u msejjes fuq l-importanza li żgħażagħ jingħataw l-għodda meħtieġa biex iżommu l-bogħod mill-vizzi. Is-sessjonijiet isiru forma ta' workshops interattivi li jagħtu spazju liż-żgħażagħ biex jiddiskutu suġġetti varji permezz ta' riżorsi innovattivi. F'dan il-programm hemm 3 sessjonijiet, l-ewwel waħda hija dwar decision making u coping skills, hemmhekk niddiskutu kif nieħdu deċiżjoni tajba, kif inkampaw f'sitwazzjonijiet diffiċli u d-differenza bejn ħilit biex tkampa tajbin u ħilit biex tkampa forsi inqas pożittivi. Fit-tieni sessjoni nitkellmu dwar wise use of technology, nenfasizzaw ħafna l-importanza tal-bilanċ u il-definizzjoni tal-qerr online u kif wieħed jista' jibqa' sikur meta jkun qed juża online platforms u fl-aħħar sessjoni nitkellmu dwar il-vizzi. Il-kap tal-iskola Dr. Marja Montebello spjegat l-importanza li dawn is-suġġetti jiġu diskussi fetali tara li l-istudenti għaddu mit-tfulija għaż-żogħżija meta jesperjenzaw bidliet li jaffettwawhom fiżikament u emozjonalment. Dawn is-sezzjonijiet huma importanti ħafna biex dawn it-tfal jagħtuhom il-ħiliet, jagħtuhom ukoll l-arfin biex dak li jkunu għaddejjin minnu jkunu l-ewwel nett jistgħu jarfu dak li qegħdin għaddejjin minnu, jaċċettaw u fl-istessin ikollhom ukoll l-għajnuna professjonali li tgħinhom f'din il-fażi importanti fit-trobbija tagħhom. Smajna mingħand iż-żgħażagħ infushom dak li talmu waqt Teen Outside the Box. Tallimna fuq l-użu tal-vizzi, ħżiena pereżempju alkohol, sigaretti, il-vape u tallimna fuq kif għandek l-Aġenzija setqa tipprovdi biex tgħin għal daw il-vizzi għal min nibati bihom ħalli ma tmutx l-ħares qatt jew kollha bżonn għajnuna medika ħalli sektejnek biex tjaf minn dan il-vizzju. Tallimt x'inhu l-Aġenzija setqa x'jagħmlu u għalfejn jagħmlu dawn. Tallimt il-vizzi x'inhuma xi jfissru, pereżempju xorb żejjed li mhux ħażin li tixrob imma mbagħad iż-żejjed jagħmel ħsara l-ġisem. Pereżempju l-internet pa kif qegħdin nagħmlu issa, mhux ħażin li tkun fuq l-internet imma mbagħad jekk isir l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja jkun ħażin għalik. Tallimt li jgħin ħafna nies u li hemm iktar tfal u nies daqsi li għaddu minn daw il-problemi. Dawn is-sessjonijiet isiru tul is-sena skolastika kollha mill-professjonisti ta' setqa. Tul is-sena skolastika li għaddiet biss saru aktar minn 630 sessjoni li matulhom intlaħqu aktar minn 4400 student.